Natukom il-lejla it-tajba. Dan huwa Francesco Pio Attart illi isemmilkom f'xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex fejn se nwaslulkom l-ordinazzjoni presbiterali ta' Ħuna Dun Matthew Borch minn parroċċa ta' Marija Bambina, it-twelid tal-Verġni Marija fix-Xara. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma flimkien ma' diversi konċelebranti fost l-oħrajn l-Eċċellenza tiegħu wkoll Monsinjur George Buġeja, Franġiskan, Vigarju Apostoliku ta' Tripli fil-Libja, li huwa wkoll mill-istess parroċċja tal-Ordinand, ġifieri mix-Xara, sejjer imexxi din iċ-ċelebrazzjoni li fiha dan iż-żagħżugħ sejjer jirċievi l-Ordni Sagri. Il-Knisja Katedrali diġà tinsab mimlija sew bil-mistednin fost l-oħrajn il-familjari ta' dan l-ordinand jew aħjar kandidat għas-saċerdozju li issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra matul din iċ-ċelebrazzjoni jiġi midluk biż-żejt u ordnat presbiteru u għalhekk aħna wkoll intom li tinsabu maqgħodin magħna permezz tal-mezzi soċjali, permezz tat-televiżjoni, permezz ukoll tar-radijiet komunitarji u Radio Marija. Nħeġġukom sabiex tingħaqdu f'dan l-ispirtu ta' talb għal dan Ħuna Matthew. Matthew Borch iben Ewkarist Borch l-Ummejjed u Mikelina imwielda Attart twilet nhar il-15 ta' frar tal-1998. Trabba wiex fil-parroċċa tax-Xara. L-istess raħal irċieva l-edukazzjoni primarja u mbagħad dik sekondarja fil-Belt Victoria. Kompla wkoll fir-Rabat ta' Għawdex l-istudji postsekondarji tiegħu. F'Mejju 2016 ressaq it-talba biex jibda il-formazzjoni tiegħu fis-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu. Sena wara li reġa' ressaq talba oħra fit-tmiem is-sena propadeutika, beda l-kors ta' formazzjoni għas-saċerdozju fl-istess seminarju. Huwa għamel esperjenzi ta' formazzjoni pastorali fil-parroċċi ta' San Pawl Nawfragu, il-Munxar, il-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir f'Takerċem, kif ukoll f'Malta fejn għamel is-sena intermedjarja peress li kien żmien il-COVID-19 propju fil-parroċċja ta' Sant'Anna f'Witilajn. Lura f'Għawdex għall-aħħar snin tal-formazzjoni tiegħu fis-seminarju kompla b'esperjenza pastorali f'din l-istess parroċċja tal-Katedral tal-Assunta kif ukoll fiċ-ċentru Oasi. Wara li rċieva minn idejn l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma il-Ministeri tal-Lettorat u tal-Akkwalitat huwa ressaq it-talba formali għall-ordinazzjoni sagra. U ġie ordnat diaknu propju fit-23 ta' Ġunju 2023, sentejn ilu nieqes xahar. Waqt li f'Settembru 2023 beda esperjenza pastorali fil-parroċċja ta' Santa Margherita ta' Sannat. Wara li f'Settembru tas-sena l-oħra temm l-istudji fis-Seminarju ta' Għawdex, beda esperjenza fil-parroċċja tal-Protomartiri Romani fil-Belt ta' Ruma, fejn kien qiegħed ikompli din l-esperjenza sa ftit tal-jiem ilu. Huwa segwa wkoll kors u tqumhom sint fl-Università ta' San Tomas ta' Aquino l-Angelicum f'Ruma. Li fija Monsignor Isqof Anton Tewma se jordna bħala presbiteru li Diaknu Matthew Borch mill-parroċċja ta' Twelid tal-Verġni Marija x-Xara. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lum hija okkażjoni ta' ferħ, mhux biss għal dan Ħuna u għal persuni qrib tiegħu, iżda wkoll għal poplu Nisrani kollu, għaliex Alla qed jibgħatu presbiteru ieħor biex jaqdi bix-xandir tal-kelma u biċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Il-qofol ta' ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-Ordni Sagri u t-tqejjid tal-idejn mill-Isqof
flimkien mat-talba konsagratorja li jitalba l-Alla sabiex issawwab id-don tal-Ispirtu Santu meħtieġ għal qari tal-Ministeru tal-Presbiteru. Ma dan ir-rid jintużaw simboli oħra biex ifissru aħjar l-identità u l-missjoni tal-Presbiteru u dawn huma il-vestizzjoni bl-abiti saċerdotali li huma l-istola u l-pjaneta, id-dilka tal-idejn biż-żejt imqaddes tal-Griżma, loti tal-ħobs u l-imbit u l-bewsa tal-paċi mill-isqof lis-saċerdot il-ġdid. Sabiex ikun jista' jinżamm ambjent ta' ġabra, ta' parteċipazzjoni u ta' talb, nissuġġerulkom sabiex titfu il-mobiles tagħkom, issegwu u tipparteċipaw permezz tal-fuljetti li tqasmulkom. Ejjew ninġabru biex ngħixu din iċ-ċelebrazzjoni bil-ferħ u bi spirtu veru ta' talb. Smajna hemmhekk l-introduzzjoni mis-seminarista li fija spjegalna wkoll kif inhi mqassma din iċ-ċelebrazzjoni tal-ordinazzjoni u l-mumenti ewlenin u saljenti illi huma mimlijin sinifikat matul l-ordinazzjoni presbiterali. U għal-kor dioċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli illi se janima din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu ta' lejla, skużawni, fejn fost l-oħrajn sejjer ikanta il-Quddisa Misericordja ta' Dun Joseph Korni.
sejjaħ il-ġemgħa niċċelebraw, kulħadd mistieden niffesteġġjaw, il-mejda ilesta biex niklu flimkien, fis-sema dil-festa tħejjiet minn qabel kull żmien. Il-kliem tradott u imżanżan bil-Malti għall-ewwel darba f'din l-ordinazzjoni ta' Dan Schutt miktub għall-innu Gather the People fl-2009 bil-Malti sejjaħ il-ġemgħa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti saċerdoti, eżis ħija fl-Episkopat Isof George, eżis ħuti reliġjużi, eżis ħuti insara, ġbarna hawnhekk flimkien il-lejla biex nilqgħu don kbir ta' Alla. Id-don tal-Ispirtu Santu li hu l-forma ta' Ministeru ordinat, il-Ministeru tal-Presbiterat fuq ħuna Mettju. Ew nħejju qalbna l-kol kemm aħna. Ew nkunu grati, ew nkunu kuntenti. Ew nirringrazzjaw lil Alla għad-doni tiegħu. Il-lejla b'mod speċjali għal dan id-don. Il-mulej jagħtina ħafna doni f'ħajjitna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu. Il-laqgħa tiegħu magħna ejjew narfu li aħna ma jistħoqilniex aħna mitinbejn il-kol kemm aħna. Dbiet minna mulejja x'aħna mitinbejn hekk jgħidlu Pietru fil-Vanġelu. U fis-skiet nitolbu maħfra taħtijietna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u li l-komħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewit.
lilla fil-għolik tas-sema u paċi fl-art kollha lil-bnedmin maħbuba mill-mulej. Glorja lilla fil-għolik tas-sema u paċi fl-art kollha lil-bnedmin maħbuba mill-mulej. Nitolbu u Alla Int għamilt l-ibnek il-waħdini il-qassis il-kbiru ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nisimgħu qari vokazzjonali ħafna meħud mill-ktieb tal-profeta Samuel is-sejħa tal-profeta fit-Tempju tal-Mulej. Se jixxandar minn Anthony Joe Borch li huwa ħu l-ordinant u wkoll seminarista. F'dak iż-żmien, Samuel kien mindud fit-Tempju tal-Mulej fejn kien hemm l-Arka ta' Alla. Il-Mulej sejjaħ Samuel u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għanteli. Hawn jien qallu għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx wieġeb, erġa' mur imtett u reġa' mar jorqod. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samuel u Samuel qam u mar għanteli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Ma sejjaħtlekx ibni wieġeb, erġa' mur orqod. Samuel kien għadu ma rafx il-Mulej u anqas kienet għadha ma tarfitlu l-kelma tal-Mulej. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samuel għat-tielet darba. U dan qam u mar għanteli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fem li l-Mulej kien qiegħed isejjaħ liż-żagħżugħ. U qal lil Samuel, mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb, tkellem Mulej, il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samuel mar jorqod f'postu. U l-Mulej ġie u qaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra, Samuel, Samuel. U Samuel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samuel kiber u l-Mulej kien miegħu u ma ħalla jibda kelma milli qal tmur fix-xejn. Il-kelma tal-Mulej. Il-kant tas-salm tweġiba għas-sejħa ta' Alla hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jien ġej, o Mulej, nagħmel ir-rida tiegħek. Hawn jien ġej, o Mulej, ħalli
Fit-tieni qari San Pawlu wissi lill-Efesin sabiex jarmaw ruhom kontra il-perikli tal-ħażen. F'dan hemm l-għajnuna tal-kelma ta' Alla illi jxiddu bħal armatura fuqhom. Mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tifqu għat-tnassis tax-xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jagħmlu fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk, ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu weqfin. Żommu sħiħ, mela ħażmu ġenbejkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-sliem. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu l-fleġeġ kollha tan-nar tal-ħażen. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hi l-kelma ta' Alla. Itolbu dejjem fl-Ispirtu, b'kull xorta ta' talb u f'kull ħtieġa isru fih bla ma tifqu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisejn kollha. Itolbu għalija wkoll biex meta niftaħ fommi tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem inxandar il-misteru tal-Evanġelju li tiegħu jiena l-ambaxxatur fil-ktajjen. Jalla jien u inxandar inkun nista' nitkellem b'wiċċi minn quddiem kif għandi nagħmel. Il-kelma tal-mulej. Ejjew warajja, jgħid il-mulej, u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Is-silta tal-Evanġelju li sejrin nisimgħu mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 5 sejra tixxandar mid-Diaknu Ryan Dalli, Franġiskan Kapuċċin huwa ġie ordnat diaknu aktar kmieni dan ix-xahar mill-Arċisqof ta' Malta, proprju nhar is-Sibt 3 ta' Mejju. Se nisimgħu s-silta sabiħa tas-sejħa ta' Ġesu lil Pietru biex jaqdef fil-fond u jagħmel minnu sajjied tal-bnedmin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba, il-kotra bdiet tgos fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt dira ta' Ġennesaret. U ra żewġ dajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu x-xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla l-kemm xejn il-barra mill-art. Mbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil-xmun aqdef il-barra fil-fond u kalaw ix-xbiek tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma la qiegħed tgħid int ħankala x-xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut
li xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Xmun Pietru, kif ra dan, inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Tbiet minni mulej għaliex jiena raġel midnem. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u Lied Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun: Tibżax, minn issa l quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Ġesu qal lil Xmun: Tibżax, bil-wifqa biex minn issa nirċievu l-qudiem l-barka tal-kelma tkun ta' taqbad in-nies. Tassew li kien kbir il-miraklu tas-sajda illi għamel Ġesu ma' dawk l-apostli li għamlu lejl sħiħ ma qabdu xejn. Imma ikbar kienet is-sejħa sabiex minn lum il-qudiem isiru sajjieda tal-bnedmin. Din hija l-kelma talla li tqawwi l-qalb tal-Knisja, anke qalb is-sfidi ta' żminijietna biex tibqa' tagħti widen għall-mandat ta' Ġesu. U issa se nassistu għall-ewwel parti tar-rit tal-ordinazzjoni li hija l-għażla tal-kandidat fejn jiġi msejjaħ b'ismu l-ordinand u mbagħad ir-rettur tas-seminarju jagħmel dialogu Irsaq mal-isqof. dak li se jordina Presbiteru Matthew Borġ mill-parroċċja ta' Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob minnek li inti tordna lil dan ħula għal ħidma tal-Presbiterat. Taf jekk jistħoqlux? Jiena nixed li sar stħarriġ fuqu fost il-poplu Nisrani. U nstemet ukoll il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqu. U minn dan kollu instab li huwa jistħoqlu l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dan ħuna għall-ordni tal-Presbiterat. Ir-roddu Dialogu qasir imma sinifikattiv bejn ir-rettur tas-seminarju responsabbli għal formazzjoni tas-saċerdoti ta' għada u l-isqof ir-raj tad-djoċesi fejn saret l-għażla tal-kandidat is-sejħa tiegħu b'ismu u t-tweġiba tal-hawn jien u issa riflessjoni tal-omelija tal-isqof tagħna. Jew verament nroddu ħajr lil Alla llejla għad-don tal-ordinazzjoni saċerdotali. Il-Vanġelu li għadna kif smajna jekk tiftakru spiċċa b'ton pożittiv ħafna, ton sabiħ ħafna. Lil Pietru Ġesu jgħidlu millum il-qudiem tkun taqbad in-nies, fi kliem ieħor tkun ittella n-nies mill-baħar. Fi kliem ieħor tkun tgħin lin-nies jgħixu, in-nies jilħqu l-milja tal-ħajja tagħhom, jgħixu ħajja kuntenta. Dan li jixtieq Ġesu. U lil Pietru għalhekk sejjaħlu. U wara Pietru sejjaħ lil ħafna nies oħra. U lilna s-saċerdoti. U lilna l-koll insara, il-koll kemm aħna, imma b'mod speċjali aħna s-saċerdoti. Aħna msejħin biex ngħinu lil bnedmin joħorġu mill-baħar. Il-baħar huwa sinjal tal-mewt. Fl-Iskrittura l-baħar hu dejjem sinjal tal-qerda, tal-waħx, tal-baħ, tad-distruzzjoni. Ġesu jixtieq nies li joħorġu in-nies mill-baħar. U aħna nafu li forsi l-Knisja weħeda llum. Il-Knisja weħeda llum. Għadha tgħajjat, għadha tisħaq, għadha tokrob favur il-bniedem. Favur il-bniedem mill-bidu nett tal-ħajja sal-aħħar nett
tal-ħajja. Il-Knisja weħida. U għalkemm weħida, għalkemm weħidna ma jfissirx li m'għandniex raġun. Mhux dejjem il-maġġoranza għandha raġun. Mhux dejjem min jgħajat l-iktar għandu raġun. Ġesu jixtieq illi aħna s-saċerdoti ngħinu n-nies joħorġu mill-baħar tal-mewt, mill-baħar tal-qerda, mill-baħar tad-dwejja, mill-baħar tad-depressjoni, mill-baħar tan-negattività. Aziz Matthew, il-Vanġelu li inti għażilt bil-qari kollu ta' din iċ-ċelebrazzjoni jitkellem dwar id-dinamika tas-sejħa ta' Alla fi kliem ieħor dwar xi fisser Alla jsejjaħ lill-bniedem, xi fisser Alla jsejjaħ lilna s-saċerdoti u xi fisser Alla lilna jsejjaħ lilna l-lajċi, xi fisser. Meta ngħidu Alla jsejjaħlek, Alla sejjaħlek għal ħajja miż-żewġa. Alla sejjaħli għal ħajja saċerdotali. Alla sejjaħli għal ħajja konsagrata. Alla sejjaħli għal istitut sekolari. Alla sejjaħli għal ħajja reliġjuża. Xi ġifieri Alla jsejħilna. Mela nafu għalfejn isejħilna. Alla lilna kollha kemm aħna jsejħilna għal ħajja. Għal ħajja, għal dak li hu sabiħ, għal dak li hu veru, għal dak li jibqa' l-etern. Imma kif inkun naf kif Alla jsejħilna? U inta żilt din il-ġrajja sabiħa mit-Testament il-ġdid il hija marbuta ħafna wkoll mal-episodju mal-ġrajja tas-sejħa ta' Samwel fl-Antik Testament u marbuta wkoll flimkien għat-tisħiħ tal-personalità tal-fidi tagħna, tal-persuna spiritwali tagħna, is-silta li għażilt mill-ittra lill-Efesin. Il-Vanġelu beda li għadna kif smajna f'dak iż-żmien il-kotra, il-ħafna, il-moltitudni kienu jirossu fuq Ġesu biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. Il-bniedem, il-bnedmin għandhom bżonn jisimgħu il-kelma tal-Alla. Aħna għandna bżonn nisimgħu il-kelma tal-Alla. Anke min ma jafx illi għandu bżonn. Xorta waħda jħoss vojt, jħoss mistoqsijiet, domandi ġewwa qalbu li ma jafx kif jirrispondi. Aħna għandna l-grazzja, għandna d-don li jiltqajna mal-kelma tal-Alla. Għax din il-kelma tirrispondi għal ħafna xewqat u bżonnijiet li hemm fina, li hemm f'qalbna. Allura kien hemm din il-moltitudni kbira, din il-kotra kbira li tixtieq tisma' l-kelma. Min naħa l-oħra kien hemm grupp ta' ħaddiema, kien hemm grupp ta' sajjieda fosthom Pietru. Kienu qegħdin fuq xogħolhom. Ma kinux qegħdin fit-tempju, ma kinux qegħdin fil-knisja, ma kinux qegħdin f'kantuniera jitolbu miġburin fit-talple. Imma fuq ix-xogħol. Il-ġurnata tax-xogħol tagħhom, il-ġurnata tas-sajt tagħhom. U l-Vanġelu jgħaddi mill-ewwel, jaqbes mill-ewwel għal dialogu bejn Ġesu u Pietru. Filli l-kelma qed tkellem lil kulħadd, il-kotra kollha mixja wara Ġesu biex tisma' l-kelma, u filli l-Vanġelu jiffoka fuq dialogu personali, intimu, bejn Ġesu u persuna partikulari, Pietru. Il-kelma tal-Alla tkellem iva lil kulħadd, imma tkellem lil kull wieħed u lil kull waħda minna singolarment, personalment. Il-kelma tal-Alla tkellem lili, tkellem lilek, lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U allura jgħidilna l-Vanġelu illi wara li Ġesu tela fuq id-dajsa ta' Pietru u għamel il-pritka tiegħu lil kulħadd, jibda jitkellem ma' Pietru u jgħidlu aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik. Ġesu jibda bis-singular u jkompli bil-plural.
Aqde fil-barra fil-font. Pietru huwa il-kap tas-sajda. Pietru huwa l-kap, huwa dak li jmexxi id-dajsa, dak li jmexxi il-Knisja. U kalaw ixbiktakom għas-sajd. U Pietru wara li jkun għamel lejl sħiħ jistat flimkien ma' sħabu fuq l-għadira tal-Galilija bħal f'ħafna ibħra is-sajd isir mal-lejl u mhux binar. Wara li kien għamel lejl sħiħ jistat flimkien ma' sħabu u ma qabad xejn, idur fuq Ġesu u jgħidlu mallem, mallem, mallem. Interessanti l-kelma, mallem. Għamilna lejl sħiħ nistadu u ma qbadna xejn. Fi kliem ieħor Pietru lil Ġesu rid jgħidlu aħna għadna ġejjin wara falliment. Aħna għadna ġejjin wara esperjenza negattiva. Aħna għadna ġejjin minn ħafna ħidma, ħafna impenn, ħafna xogħol, imma dan ma sewa għal xejn. Ħafna drabi din hija sensazzjoni ta' ħafna minna. Kemm nimpenjaw ruħna bix-xogħol, kemm nimpenjaw ruħna niddedikaw lil nfusna għal bżonnijiet tal-familja, aħna s-saċerdoti, kemm nimpenjaw ruħna għal bżonnijiet tan-nies, għal bżonnijiet tal-parroċċa, għal dak li jitolbu minna. Kemm il-jieli ta' xogħol swew għal xejn. Interessanti ħafna x'ikun kellu jkun dan il-falliment. Kella tkun din il-frustrazzjoni ta' Pietru. Kella tkun forsi dan id-dwejja u din ir-rabja ta' Pietru li ma qabad xejn. Illi jagħmel il-pass u jisma' minn Ġesu u jagħmel dik il-ġennata. Għax kienet ġennata li toħroġ tistat fid-dawl tax-xemx. Kienet ġennata għas-sajjieda tal-għadira tal-Galilija illi inti tisma' minn rabbi, minn mallem u mhux mill-esperjenza ta' ħafna snejn ta' xogħol, ta' professjoni, ta' sajd. Kienet ġennata. Interessanti ħafna għax Alla kultant jinqeda bid-dwejjaq tagħna, bil-fallimenti tagħna, fejn ma naslux aħna, biex imbagħad ikollna il-kuraġġ li niddubitaw minn dak li dejjem għamilna, minn dak li s-soltu nagħmlu, minn dak li dejjem wettaqna bil-modi tagħna kif jidrilna aħna u nippruvaw modi ġodda imdawlejn stimulati minn din il-kelma li nisimgħu. U Pietru minn naħa l-waħda ifrustrat għax ma qabad xejn lejl sħiħ. Minn naħa l-oħra imħawwat u imgerfex mill-kelma ta' Ġesu li tiċċelinġjah biex jagħmel xi ħaġa differenti minn tas-soltu. Pietru jgħid dik il-kelma hekk sabiħa. Għamilna lejl ma qbadna xejn. Imma fuq il-kelma tiegħek, fuq il-kelma tiegħek jiena nitfa' xbik. Għalfejn bdejt din riflessjoni propju billi edna illi dan il-Vanġelu jidħol fid-dinamika tal-vokazzjoni. Jidħol fil-fond ta' dialogu ta' bejna u bejn Alla. Jurina xi ġifieri Alla li jsejħilna. Alla jista' jsejħilna fuq il-fallimenti tagħna, fuq il-frustrazzjonijiet tagħna, fuq fejn aħna ma wasalniex. Hemm propju fil-post fejn aħna nħossuna l-iktar falluti, l-iktar li ma rnexxejniex, propju hemmhekk Alla jidħol fl-istorja tagħna. U forsi aħna hemmhekk inkunu l-iktar flessibbli, aħna hemmhekk inkunu l-iktar vulnerabbli, l-iktar dgħajfa, l-iktar bla tama. U forsi hemmhekk aħna nazzardaw nagħmlu att ta' fiduċja, nagħmlu qabża fid-dlam kif jagħmel Pietru.
u nobduh lil mulej Ġesu, u nobduha il-kelma tal-mulej Ġesu. U ngħidu dak li qed tgħidilna int m'għandux jaqsam xejn mad-drawwiet tagħna. Dak li qed tgħidilna int m'għandux jaqsam xejn mal-loġika tagħna, mar-raġunament tagħna. Dak li qed tgħidilna int huwa ġennata. Imma għax qed tgħidu int, aħna ħanitfgħu xbieq. U jiġri dak li Pietru ma stenniex li se jiġri. Qabda kbira ta' ħut tant li jimlew mhux dajsa waħda imma tnejn. Fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbieq. Il-frott tal-kelma, meta l-kotra li kienet tross fuq Ġesu tisma' l-kelma u tħalli l-kelma taffettwa, tinfluwenza il-ħajja tagħha din il-kotra, kull wieħed u kull waħda minna inkunu nistgħu bħal Pietru nistaġbu meta aħna wkoll noħorġu mill-abitudni tagħna, mid-drawwiet tagħna, huma li min huma jistgħu jkunu drawwiet ta' email fil-familja, drawwiet ta' relazzjonijiet bejnietna, imma jistgħu jkunu wkoll drawwiet konsolidati tagħna, tal-pastorali tagħna, tal-ħidma tagħna. Nagħmlu dejjem kif għamilna, skont il-loġika u l-kalkoli tagħna. Meta aħna noħorġu minn din l-abitudni, minn din id-drawwa li kultant talaqna taqfilna u tiffossilizzana. U fuq il-kelma ta' Ġesu nagħmlu att ta' fiduċja, nagħmlu qabża fid-dlam. Dawn ikunu ir-riżultati. Dan ikun il-frott. Żewġ dajjes mimlija bil-ħut. Ir-reazzjoni ta' Pietru. L-ewwel jgħidlu mulej, l-ewwel jgħidlu mallem, għamilna lejl sieħu ma qbadna xejn. Issa jgħidlu mulej. M'għadux mallem biss Ġesu. Imma m'għadux rabbi Ġesu, imma jsir il-mulej, is-Sinjur, il-kurjos. Dak li huwa s-sit ta' kollox. Pietru jarfu bħala s-sit ta' kollox. Jinżel għal kubteħ quddiemu Pietru u jgħidlu dbiet minni, itlaq minni għaliex jiena mitneb. Interessanti il-mod ta' kif Ġesu jarraf lil Pietru, jarraf lili, jarraf lilna il-verità tagħna, mhux billi jippunta subajh, mhux billi jakkużana, imma billi jimlina bid-doni tiegħu. U huma d-doni tiegħu li jridu jenuna narfu x-xejn tagħna. Qudiem Alla Aziz Matthew, mhux importanti li tkun perfett. Mhux importanti li nkunu perfetti. Qudiem Alla l-importanti u li nkunu aħna, li nkunu veri, li nkunu sinċiri. Pietru li Ġesu jgħidlu il-verità tiegħu lejl sieħ ma qbadna xejn. Lejl sieħ ma qbadna xejn. Pietru jgħidu l-verità tiegħu dbiet minni għax jien mitneb. Kif ma nistax jien inkun parti minnek, inħossni l-bogħod wisq minnek. U Ġesu. Dik il-kelma qawwija li nsibuha diversi drabi fil-Vanġelu. La tibżax. Għaliex la tibżax? La tibżax mhux għax għandek kapaċitajiet straordinarji. La tibżax mhux għax għandek fidi kbira fija. Qiegħed jgħidu Ġesu lil Pietru. La tibżax għax jien għandi fiduċja kbira fik. La tibżax għax jien se nkun miegħek. La tibżax għax jien ħtartek, jien għażiltek, inti tiegħi, la tibżax. Dik il-kelma la tibżax, aħna ma nibżewx, mhux għax għandna poteri jew għandna kapaċitajiet aħjar minn taħt ieħor le. Aħna ma nibżewx għax Ġesu għandu fiduċja fina, fiduċja f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Fiduċja b'mod partikolari f'dawk li għażel għalih biex ikomplu miegħu u bħalu ixandru l-aħbar tal-ħajja. Tal-ħajja mhux biss li ġejja, dik ukoll, imma ta' din il-ħajja. Din il-ħajja u li ġejja huma kontinwazzjoni tad-don, tal-imħabba, tar-rigal li Alla għamel meta għamilna, meta ħalaqna. Ew nitolbu lill-mulej il-lejla u jagħtina dan id-don kbir ta' dan il-ministeru taħuna
li dal-waqt ikun midlowk ordnat saċerdot. Ejjew nitolbuh lil mulej biex jagħtina li qatt ma noħorġu minn dan il-kuntest tad-dialogu miegħu, biex inħalluh ikellimna permezz tal-kelma tiegħu. Qed ngħixu f'dinja aljenata, f'dinja fejn dak li jgħod mhux dak li hu, imma dak li jidher. Dak li jgħod mhux dak li hu, imma dak li huwa apparenti. Imma fl-istess waqt il-bniedem mhux kuntent, il-bniedem iġor fih kontinwament pejs. Qisu kulħadd kollha kemm aħna niġru wara xi ħaġa li ma nafux x'inhi. Qisu kollha kemm aħna nfittxu lejna imma ma nistgħux insibuh. Ejjew nitolbu lil mulej biex nibqgħu f'dan id-dialogu. Id-dialogu li jippreżentalna l-Vanġelu tal-lum, id-dialogu li jippreżentalna l-ewwel qari tal-lum. Għandna l-istess dinamika li kien hemm fil-Vanġelu. Ejjew nitolbu lil mulej biex aħna wkoll bħal Samwel narfu meta jkunu li qiegħed isejħilna. Narfu b'sinċerità, b'awtentiċità, b'verità, id-djufija tagħna. U fl-istess waqt narfu il-kobor tal-imħabba u tal-gratuità tiegħu magħna meta jdur fuqna u minkejja l-limiti tagħna ikellimna, minkejja l-limiti tagħna jinqeda bina, minkejja d-djufijiet tagħna jgħin persuni joħorġu mill-baħar ta' dwejjaq u tal-mewt. Ippermettuli ngħid kelma żgħira waħda biex insellem lil grupp ta' Taljani li hawn hawnhekk li ġew mill-parroċċa fejn kien hemm Matthew din l-aħħar sena u fejn Sir Imur issa jekk Alla jrid wara l-ordinazzjoni. Accogliamo con gioia il parroco Don Alessandro con il gruppo che è venuto con lui dalla parrocchia dei protomartiri romani di Roma, dove Matthew ha svolto il ministero diaconale durante quest'anno e continuerà a svolgere il ministero presbiterale nel futuro, Dio volendo. Grazie della vostra presenza qui con noi. Grazie del sostegno e dell'aiuto che avete dato e che continuerete a dare a Matthew nel futuro. Ecco, vi accogliamo nella nostra assemblea, anche se purtroppo non si capisce tanto della nostra lingua, però una parola qua e un'altra parola là, uno almeno può mettere come un puzzle, no? Alcuni pensieri o riflessioni che ho condiviso con questa assemblea questa sera. Grazie della vostra permanenza, del vostro accompagnamento e grazie della vostra preghiera. Smajna mek l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din l-okkażjoni tal-ordinazzjoni presbiterali tad-Djaknu Matthew Borch hawnhekk fil-Katedral ta' Għawdex. Riflessjoni li daret ma' dialogu sabiħ li smajna fil-Vanġelu bejn Ġesu u Pietru, Ġesu li jpoġġi tant fiduċja f'Pietru f'dawk li jimxu warajh minkejja djufijiet tagħhom għaliex għandu fiduċja fina għalina l-Isqof. Hemmhekk sellem ukoll il-kappellan qabel jirċievi l-ordinazzjoni presbiterali Belt ta' Ruma kif nidrawwa fid-djoċesi ta' Għawdex is-saċerdoti u anki djakni fl-aħħar sena tagħhom li għamlu esperjenza f'xi parroċċa anki barra minn Malta. Wara li nitolbu lill-Alla għalih bl-interċessjon tal-qaddisin l-Isqof jordnaħ presbiteru billi qiegħed idejh fuqu u jitlob it-talba tal-ordinazzjoni nibqgħu bil-qiegħda. Siri nista' nassistu għat-talba sabiħa tal-litanija tal-qaddisin li se titkanta dal-waqt wara din it-talba qasira ta' invokazzjoni u stedina li se jagħmel l-Isqof. Aziz ibni, qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tisqar quddiem il-poplu r-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid taqdi bla qiegħda
l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-gratt tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tira l-merħla tal-mulej bħala kooperatur tajjeb tal-ordni tal-isfijiet. Trid intaqdi bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi Kattolika. Iva irrid. Trid tiċċelebra bit-tieba u l-fedeltà il-misteru ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sakrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament ta' rikonċiljazzjoni għat-tifħir ta' Alla u t-qaddejs tal-poplu Nisrani. Iva irrid. Trid int flimkien miegħi titlob il-ħnina ta' Alla l-poplu f'dattilek, intu tħares bla eda il-kmandament li titlob dejjem. Iva irrid. Trid int tingħaqad dejjem aktar ma' Kristu il-Qassis il-Kbir li tali l-nifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Iva irrid bl-għajnuna ta' Alla. Daw kienu l-mistoqsijiet li għamil l-isqof qabel il-litanija l-ordinand li issa se jersaq friġleħ bideħ ftijow sabiex iwiet rispett u obbedjenza lejn l-isqof. Twiet rispett u obbedjenza lili u l-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Inqumu bil-wifqa. Wissa nisimgħu it-talba li tintroduċi il-kant tal-litanija tal-qaddisin b'invokazzjoni għal ħuna Metju. Ħut Jes, ejjew nitolbu lil Alla l-missier li jista' kollox biex fuq dan il-qaddej tiegħu Metju li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Il-kandidat jimtet tal-tulu fl-art waqt li mal-kor insejħu l-għajnuna tal-qaddisin kollha tas-sema. Kristu ħnina, mulej ħnina, Addisa Marja Om Alla, San Mikil, Anġli qaddisa ta' Alla, San Ġwan Battista, San Giuseppe, intom il-patriarki u il-profeti, San Pietru, San Pawl, Sant'Andrija, San Matteo, San Ġwan, intom l-apostli u l-evangelisti, Santa Maria Maddalena, intom id-disċipli tal-mulej, San Stifnu, l-ewwel martri tal-Knisja ta' Ruma, Sant Ignazju ta' Antjokja, San Lawrenz, San George,
Santa Perpetua u Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Margherita, Sant'Ursula, Martri addisata Christu, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillu, San Metodio, San Carlo Borromeo, San Giovanni Paoluttini, Sant'Anton Abbati, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, San Francisco Saverio, San Giovanni Maria Vianney, San George Preca, Santa Catarina ta Siena, Santa Teresa ta Gesù, Santa Teresa ta Calcutta, Santa Gianna Beretta Molla, Beatu Piu Disa, Beatu Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, Beatu Carlo Acutis, Intom addisin kollata alla, Urihni namana, Min kul deni, Min kul dnub, Mil mevta dejjem, Bl-inkarnazzjoni tijek, bil-mewt wil-qawmin tijek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, lilna midin bin, Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa, Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, Birek dan il-mażul tiegħek, Birek u qaddes dan il-mażul tiegħek, Birek qaddes u ikkonsagra dan il-mażul tiegħek, Ibad ħaddiema ġodda l-ħsad tiegħek, Għati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha, U riħnina ma' kull min hu mġarrab,
Qawwina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Ġesu iben ta' Alla l-ħaj. Kristu ismana. Kristu isma'ana. Kristu il-qalb tagħna. Kristu il-qattal. Isma'na li tolbuk mulej Alla tagħna. U sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dan il-qaddej tiegħek li aħna qegħdin nresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikun ikkonsagrat. Ibqa' tih dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtih issa bi Kristu Sidna. Amen. Il-ġest li jmiss f'din l-ordinazzjoni ta' presbiteru ġdid, id-Diaknu Matthew Borch, huwa ġest illi mhuwiex akkumpanjat mill-kliem. Sempliċement naraw li l-isqof iqiegħed idejh fuq ras il-kandidat għall-ordinazzjoni. Huwa mument illi jesprimi l-qawwa kollha tal-Ispirtu Santu illi jinżel u joqgħod fuq il-magħżulin tiegħu. Waqt li l-istess ġest issa jiġi jimtenni mill-presbiteri kollha hawnhekk preżenti bħala konċelebranti, ibda mill-isqof George Buġejja li qiegħed jikkonċelebra mal-isqof ta' Għawdex. Jitkanta l-innu sabiħ Veni Creator Spiritus, innu antik fil-Knisja li isejjaħ il-qawwa tal-Ispirtu Santu fuq dawk li huwa jagħżel. Nitolbu lill-Ispirtu Santu sabiex ma tqejjed tal-idejn fuq ras is-saċerdot ġdid jagħti l-qawwa tiegħu sabiex Dum Matthew jista' tassew ixandar kullimkien l-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani batni biex inwassal il-ħelsien lill-imjasrin u l-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-mulej. Spiritu qaddis li ħlaqtna
Ejja li l-moħħ dawlilna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int tqassam seba' doni, int li t-leminija tal-missier minnu mwiet fik blerf l-sna monija. Ixer id-dawl is-sensi, kebbes il-qlub l-imħabba u saħħaħ dan ġisimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm mill-għadu, lilna fis-sliem ħenjin, nexxina jent biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamel li nsiru nafu bik lill-missier u l-ibnu li fik spirtu li tqaddes bla nieqfu dejjem nemnu. Glorja l-missier lill-liben li qam minn bejn l-imwiet, l-ispirtu faraġġ tagħna għal dejjem fis-smawiet. Amen. Kun maħna mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Int qassam il-grazzi kollha. Bejk kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali, fih danu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadejn briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grat inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerriet l-ispirtu ta' Mosè fir-roħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bl-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerriet fuq uliet Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu xbiegħu del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis intbagħat fid-dinja lil-ibnek lil Ġesu, l-Apostlu u l-Qassis il-kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqadsejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu l-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dajfejn kif aħna għatina nies li neħtieġu biex jenuna aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dan il-qaddej tiegħek. Ġeddet fih l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jilqa' minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grat, jgħozzu u jżommu għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajtu idaħħal ir-rażan fl-imġiba. Jalla jkun ħaddiem tajjeb li jaħdem jitfejt mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju bix-xandir tiegħu jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal satru fl-art kollha. Ħajkun flimkien magħna amministratur fidejl tal-misteri tiegħek
biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasejl ta' twelid ġdejd fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-Ruħ mill-artal tiegħek u l-midimmin jiksbu mill-ġdejd il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġ fil-mart tagħhom. Ħaj issieħeb magħna biex jitolbok tħenna l-poplu f'dat lilu u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġimgħu l-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Dik kienet it-talba tal-ordinazzjoni, talba pjuttost twila, imma illi tinvoka l-Ispirtu Santu biex kif għamel tul l-istorja tas-salvazzjoni, partikolarment f'mumenti qawwija tagħha, ikompli wkoll iqawwi lil dan il-mażul illi ftit tal-ħin ilu l-isqof qiegħed ideħ fuqu biex jordnah saċerdot. U bħalissa is-saċerdot il-ġdid Matthew qiegħed jiġi imlibbes l-ilbies saċerdotali l-istola imdendla minn madwar onqu kif ukoll il-pjaneta. Dan qegħdin jagħmluh żewġ saċerdoti illi segwew il-Dun Matthew mill-qrib, Dun Roderick Camilleri u Dun Richard Farrugia li mhux biss kien ir-rettur tas-seminarju meta Matthew daħal għall-formazzjoni, imma sa Jannar li għadda kien ukoll l-arċiprit tal-parroċċa tiegħu, il-parroċċa tax-Xara. Issa s-saċerdot il-ġdid jerġa' jersaq quddiem l-isqof għad-dilka tal-idejn biż-żejt imqaddes, iż-żejt tal-griżma imħallat mal-balzmu. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sakrifiċċju lill-Alla. Qed naraw l-isqof isawwab iż-żejt tal-griżma li ġie konsagrat f'dan l-istess katedral f'ħames ix-xirka filgħodu fil-Qudiesa ta' Tberik ta' żjud u qiegħed jidlek il-palma ta' kull id tas-saċerdot il-ġdid u anki l-wiċċ tal-id tal-idejn minn barra. Iż-żejt illi permezz tiegħu dan is-saċerdot huwa konsagrat lill-Alla għal dejjem. Inti qasis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Tant sinifikat teoloġiku u bibliku marbut ma' dan l-element użat mhux biss dan is-sagrament tal-ordni sagri fit-tieni u t-tielet grad tiegħu, imma wkoll f'sagramenti oħra għall-Magħmudija, il-griżma tal-isqof, il-konfirmazzjoni, kif ukoll il-griżma tal-morda. Żejt illi iqawwi, isaħħaħ u jipproteġi kontra it-tnassis tal-ħażen. U issa loti tal-ħobs u l-imbit li fidejn is-saċerdot il-ġdid f'kull qudiesa jisiru l-ġisem u d-demm tal-mulej. Asis Matthew, ilqa l-offerta tal-poplu għaddejs li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Il-kalċi u l-patena, patena bl-ostja, il-ħobs u l-kalċi bl-imbit dawn isiru il-ġisem u d-demm tal-mulej f'kull qudiesa. U issa it-tanniqa tal-paċi ta' l-isqof ir-raj mas-saċerdot il-ġdid. Moment emozjonanti, akkumpanjat ukoll
l-applaus spontanju tal-muġema hawnhekk preżenti. B'approvazzjoni għal dan il-moment tant sabiħ u sinifikattiv tal-ordinazzjoni, imma wkoll ta' din lotja tal-paċi li hija fl-aħħar mill-aħħar il-paċi ta' Kristu irxoxt, imma f'dan il-moment kull saċerdota u preżenti jersaq biex u wkoll jagħti it-tanliqa tal-paċi, għalhekk qed naraw il-kappillan li Don Matthew għandu fil-parroċċa tiegħu f'Ruma, il-parroċċa tal-protomartiri Romani, diversi saċerdoti oħra li hu ħadem mill-qrib jew segwewh fil-formazzjoni tiegħu. Dan huwa moment li jixed ukoll għal komunjoni sabiħa presbiterali. Is-saċerdoti kollha flimkien li issa jilqgħu lil dan iż-żagħżugħ Matthew Borch mill-parroċċja tax-Xara bħala wieħed minnhom ħuhom fis-saċerdozju ministerjali. Il-kor diċesani kanta l-innu sabiħ żejt li jikkonsagra, żejt il-ferħ.
tassew emozzjonanti jekk kif is-saċerdot il-ġdid janna lill-Aziza ommu Kelina li tant u tant tinsab emozzjonata f'dan il-mument. Kif smajna aktar kmieni is-saċerdot il-ġdid xi żmien ilu fi żmien il-Covid tilef lill-Aziz missieru. Huwa stqar kemm darba li dan kien mument li affettwa ħafna l-mixja tiegħu anke vokazzjonali. U issa waqt li jkompli il-kant nassistu għal mument tal-offerti, naturalment ma ssirx proċessjoni tal-offertorju għaliex il-ħobs u l-inbid diġà ġew ippreżentati waqt ir-rid tal-ordinazzjoni u jinsabu fuq l-altar minn hawn u ftit tal-ħin ieħor il-Presbiteru l-ġdid jikkonċelebra għall-ewwel darba flimkien mal-isqof u s-saċerdoti l-oħra f'din l-ewwel qudiesa li fiha u jieħu sehem bħala saċerdot. Għada imbagħad fil-parroċċja tiegħu tax-Xara jiċċelebra l-ewwel qudiesa hu. Wara li l-isqof inċensa l-altar il-mejda tas-sagrifiċċju, f'din l-okkażjoni huwa jinċensa lis-saċerdot Novel li diġà bil-magħmudija huwa tempju ta' Alla il-ħaj, imma issa midluk biż-żejt tal-konsagrazzjoni presbiterali għandu din is-sejħa speċjali sabiex ikun tassew raj u sajjiet tal-oħrajn f'komunjoni mal-isqof tad-djoċesi u mal-Knisja kollha imxerda mad-dinja. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, intrid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artali mqazza u l-poplu qaddis tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li se nofrulek is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem u biħsib li ma bħalu oġbok tortna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali li l-poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Missier ħanin, miċ-ċokon tagħna li tolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-ispit kollha li jħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawk kollha li hawn madwarna. Poġġu anke fil-ħsieb tagħna missier Father Matthew. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jistqarru u jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira glorjuża dejjem Verġni Marija u Alla u Siedna Ġesu Kristu tal-Istaħħa San Ġusepp tal-Apostru u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrea, Ġabbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartolmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisologu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan. U mal-qaddisin tiegħek kollha u għall-mertu tal tagħhom inna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fis-sem il-qaddej tiegħek li joġbok tresqu għall-ordni tal-Presbiterat. Fil-ħnina tiegħek ħarislu id-don li tajtu u għamel li blajnuna tiegħek jaqdi sewwa u bil-frott l-uffiċċju li jent għażiltu għalih.
Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek u ttaqa' għad-disa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata ħal-ħobs fl-idejn għad-disa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara l-ikla ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dem imqaddis ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna bit-ma safja qaddisa bla teba. Il-ħobż qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerta tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-magħmudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda tasliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom il-dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl l-istiem. Lilna wkoll mitimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia. U tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issimna li inti bismewi jitqaddes f'isem tiegħek, jitqaddes f'isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk taf u obsta Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinjena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Lilkom ukoll eżis telespettaturi u semmija li qegħdin isseguna, il-paċi ta' Kristu l-Xoxt ħad tidħol fid-djar u fil-qlub tagħkom. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejq. Bħala akkolitu u imbagħad fl-aħħar sentejn bħala djaknu, Dum Matthew dan is-saċerdot il-ġdid diġà kellu il-grazzja illi iżomm fideh l-ostja imqazza il-ġisem ħaj ta' Ġesu sabiex iqarben
lill-fidili. Imma din id-darba hija aktar speċjali u profonda dik il-preżenza ta' Ġesu fuq il-palma ta' idu. Għaliex ftit tal-ħin qabel fil-qudiesa se jkun ġabu ħaj waqt il-konsagrazzjoni fil-ħobs u fl-imbit li jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Is-saċerdot isir dak li mhux biss iwassal l-Ewkaristija imma jsiru stess Ewkaristija għall-aħwa. Għal-benefiċċju tagħkom li qegħdin issegwu u ma tistgħux tersqu għad qarbin, ejjew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, ejja għandi spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Issir qassis biex issir preżenza. Issir qassis biex tagħmel jidher dak li ma jidherx. Kif jiġri fuq l-altar, kif jiġri meta tisma' mingħajr pretensjoni jew ġudizzju
kif jiġri meta tafas id biex tagħmel il-qalb. Kif jiġri meta tħaddan tarbija tibki, jew inkella meta tmellis il-wiċċ ta' min ikun qed imut. Li tkun qassis mhuwiex xogħol, huwa mod b'xejn ta' kif tħobb. Ma jiswa xejn bħal kull imħabba, ma jiswa xejn bħal l-arja. Silta minn riflessjoni ta' Don Luigi Maria Epicoco illi il-qrat il-bieraħ waqt il-velja tal-ordinazzjoni mir-rettur Don Joseph Bajada. Riflessjoni li tfakkarna fil-missjoni tant u tant prezzjuża imma fl-istess ħin daqshekk ieħor umli u f'qajra tas-saċerdot. Bniedem magħżul minn fost il-bnedmin biex iġib lill-Alla fuq l-altar biex iqassam il-ġisem ta' Kristu lill-bnedmin għall-għajxien ta' ruħhom. Kemm tassew dan is-saċerdot il-ġdid u s-saċerdoti kollha għandhom bżonn it-talb u l-appoġġ tagħna, il-poplu tal-Alla, sabiex iwettqu il-ministeru fdat f'idejhom, dedikazzjoni b'fedeltà lejn is-sejħa li jagħmlilhom il-mulej Ġesu. Il-kor djoċesan minn fuq il-gallerija tal-orgni taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli kanta l-innu sabiħ il-ħobs tal-ħajja ġdida. Kif tlabna qabel it-qarbin, ħenjin aħna li aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, il-ħaruf tal-għid illi f'dawn il-jiem qed niċċelebraw ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Huwa l-istess ħaruf illi jingħata lina kull darba f'kull qudiesa fit-qarbin. Nfakru li din hija xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria fejn qed inwasslulkom l-ordinazzjoni presbiterali ta' Dum Matthew Borch mill-parroċċa tax-Xara, immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nitolbu. Għamel mulej li din il-vittma qaddisa li aħna frejnielek u bija tqarbilna tqaddes is-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistħoqilhom jaqduk kif jixraq bi Kristu Sidna. Permettu li qabel ma ntemmu din iċ-ċelebrazzjoni nirringrazzja lis-superjuri tas-seminarju ir-rettur, viċi-rettur, direttur spiritwali, direttur tal-istudji, il-formation team, il-bord tas-seminarju, is-sorijiet, il-helpers tas-seminarju. Dawk kollha li jaħdmu biex din il-familja tkun tista' verament tgħin jikbru fil-ħajja nisranija u fil-vokazzjoni iż-żgħażagħ tagħna. Jew ma nieqfux nitolbu għall-vokazzjonijiet. Grazzi lilek, Eċċellenza, li jogħġbok tingħaqad magħna, grazzi lilkom il-kor saċerdoti li qegħdin hawn biex insaħħu l-għaqda ta' bejnietna u biex ngħidu forsi mingħajr kliem imma bil-preżenza tagħna lil Matthew li aħna qegħdin hawn miegħu il-koll flimkien, fis-sabiħ u fl-ikraħ, fl-inżul u fit-tlajja. Grazzi. Il-mulej ma'kom. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħarsek dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdi il-Ministeru ta' Presbiteru. Jagħmlek għaddej u xogħol fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu u Ministru fidejl ta' rikonċiljazzjoni. U jagħmlek tassew raj li tagħti lil fidili l-ħobs ħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. U lilkom il-koll li tinsabu hawn miġbura iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Moru fil-paċi ta' Kristu. Tislima lill-Omna Marija
F'dan ix-xahar Aziz ta' Mejju, ix-xahar Marjan, l-innu lill-Madonna fl-ħlewa ta' Mejju tal-poeta nazzjonali Duncan Msajla, mużika ta' Giuseppe Caruana. Inkantaw fl-imkien mal-kor lill-Omna Marija. L-isqof fl-omelija tiegħu fost l-oħrajn għal dawn il-kelmiet qawwija li tajjeb nomodu sewwa. Nafu li forsi l-Knisja waħida illum għadha tajjat, tisħaq u tokkrob favur il-bniedem mill-bidunet sal-aħħar nett tal-ħajja. Għalkemm waħedna ma jfissirx li m'għandniex raġun. Mhux dejjem min jgħajjat l-aktar għandu raġun. Ġesu jixtieq joħroġna mill-baħar tal-qerda. Imbagħad sejjaħ is-saċerdot il-ġdid biex ikun f'idejn Kristu strument sajjiet li joħroġ lill-bnedmin tal-lum mill-baħar tal-qerda tas-solitudni tat-telfien. Fl-aħħar mill-aħħar kif qalilna ftit ilu il-Papa Iljun 14, aħna il-koll f'idejn Alla. Jagħmel tajjeb is-saċerdot il-ġdid jiftakar bħalma qal il-Papa illi huwa ġie magħżul mingħajr ebda meritu tiegħu sabiex ikun għaddej ta' Kristu u tal-Knisja. Bħalissa il-ġemgħa preżenti hawnhekk fil-Knisja Katedrali fost l-oħrajn familjari u ħbieb ta' Lil Matthew infexxet f'applaws ta' ferħ u awguri lil dan is-saċerdot il-ġdid li kif smajna sejjer issa fix-xhur li ġejjin ikompli l-Ministeru Pastorali tiegħu f'parroċċa fil-Belt Eterna. Il-kor fl-isfond qiegħed ikanta l-aħħar innu li huwa l-innu Pellegrini tat-Tama, l-innu ta' dan il-ġublew ordinarju li l-Knisja qiegħda tgħix bħalissa matul din is-sena 2025. Minnaħa tagħna aħna wasalna biex nagħlqu din ix-xandira ta' din l-ordinazzjoni presbiterali. Nfakru li issa appuntament għal ordinazzjoni oħra huwa dak għall-20 ta' Ġunju għal dan iż-żmien xahar jew ftit inqas meta l-isqof Anton Tewma f'dan l-istess katedral sejjer jordina bħala djakni żewġ żgħażagħ akkoliti Awċin, Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George u Marlon Victor Bajada mill-parroċċa ta' Kerċen. Dik l-ordinazzjoni jekk Alla jrid tkun ukoll imxandra fuq dawn il-mezzi soċjali u fuq it-televiżjoni. Bqija jiena Francesco Pijottart ma tfadalli xejn li ringrazzi ħafna bit-tim kollu ta' CVC Media
kif ukoll lilkom illi segwejtu din ix-xandira, grazzi lil dawk li għamluha possibbli anki permezz tat-televiżjoni u r-radju. Nħallukom tisimgħu l-aħħar strofi ta' dal-linnu sabiħ tal-ġublew ta' tamietna int ħuġġiġa vera. Kristu huwa it-tama vera tagħna illi ma tqarrax. Lilu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Isellulkom.